Il-Ministru Stefan Zrinzo għad soppardi fl-ebda mument ma ċaħat kien xem xi forma oħra ta' intħili u interess politiku fl-OHSA palma sqarr il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol Mar Gawċi. Dan kif mal-medja Gawċi sostna li dejjem inżammu mingħajr riżorsi għaliex il-politiċi beżgħu illi l-OHSA se toħnoq l-ekonomija. Għal-stant it-tnejn wara nofsinhar il-ġurnalisti staqsew lil Zrinzo għad soppardi dwar dan bil-Ministru jaħrab mid-domanda għal 3 darbiet. ċħat li kien hemm intħil minn politiċi f'dan ir-rigward? Jien li nista' ngħid huwa li jiena dejjem tajt l-aqwa support il-OHSA. Diċħat. Eżatt. Jiena qed ngħidlek ix-xogħol li għamilna u li qegħdin nagħmlu se nkomplu fi żmien li ġej. News staqsa lill-Ministru jekk hux minnu li fil-bidu ta' tmexxija tiegħu f'dan id-dikasteru kien xi rifjuta li jagħmel konsultazzjoni pubblika jżid il-ħaddiema lill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni tant li fix-xhieda tiegħu fil-qorti l-eks Kap Eżekuttiv tal-BCA Karla Zoppardi saħaq illi kellu jirreżenja bil-Ministru jogħġbu ma jidħolx fil-mertu għalfejn Zoppardi kien tela. Huwa minnu illi kellek xi tgħid ma' Karla Zoppardi minħabba l-fatt illi ma rridx konsultazzjoni pubblika dak iż-żmien. Jien li nista' ngħid li s-sur Karla Zoppardi kien iddeċieda li jirreżenja u li kien hemm ukoll proċeduri imma fl-aħħar mill-aħħar li nista' ngħid huwa li daqskemm saru konsultazzjoni f'din is-sena naħseb juri x-xogħol kbir li Xprunati minn disgrazzja mbagħad saru. Ix-xogħol kien għaddej. Fil-waqt li staqsejnieh x'kien jivvota fil-Parlament kieku nata free vote brabta mal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija u anke hawnhekk għoġbu jaħrab milli jwieġeb. Inevitabilment għal darba darbtejn staqsejnieh jekk wara dak kollu li ħajreġ mill-qorti jaħsibx li l-pożizzjoni tiegħu disponibbli bil-Ministru jinsisti illi għaddejjin ir-riformi. Ġifieri inti temmen li l-pożizzjoni tiegħek għadha tenibbli li għamilt biċċa xogħol tajba s'issa. Ħankomplu nagħmlu t-tibdil meħtieġ. Riformi u tibdil illi skont xhieda fil-qorti waqt l-inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija jidher illi ġew xprunati minn appell ta' minn ikta u minn disgrazzja illi sfortunatament se tiġi evitata faċilment la darba min huwa responsabbli mexa mingħajr tkaxkir tas-saqajn.